L-intħil politiku tal-ex Ministru Jason Azzopardi spikka f'rapport tal-Awditur Ġenerali dwar in-numru ta' artijiet li nataw permess ta' encroachment jinbiss qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Apparti żieda notevoli fin-numru ta' permessi, ir-rapport jelenka serje ta' nuqqasijiet amministrattivi biex proprjetajiet tal-gvern nataw lil individwi partikolari għal użu speċifiku. Fosthom garax f'Santa Luċija li iktar stħarriġ fir-rapport tal-Awditur juri li permess għalih ħareġ fis-7 ta' Marzu 2013. Jumejn biss qabel elezzjoni u fl-istess distrett li Azzopardi kien kandidat. Jirriżulta l-garax kien parti minn blokka ta' appartamenti tal-gvern u sal-2011 kien jintuża mit-taqsima tax-xogħlijiet. Fl-2012, id-Dipartiment tal-Proprjetajiet tal-Gvern beda jirċievi ittri minn persuni interessati li jagħmlu użu mill-post vakat. Fil-fatt kienu 4 l-individwi li esprimew xewqa fir-rigward fosthom 3 residenti tal-istess blokka ta' appartamenti. Iżda minkejja l-pjanijiet biex joħroġ tender u fuq istruzzjonijiet ċari tal-ex Ministru Jason Azzopardi, il-permess ingħata l-persuna li applikat l-aħħar u li ma kienx toqgħod fil-blokka fejn jinsab il-garax. Fi kliem l-Awditur Ġenerali dan l-intħil ma kienx floku, aktar u aktar fid-dawl 3 persuni li esprimew interess qabel mażul ta' Azzopardi u li kienu joqogħdu fl-istess blokka nqabżu għal kollox. B'reazzjoni għal dan ir-rapport il-Partit Laburista saħaq li dawn il-każijiet huma xi oħra ta' governanza ħażina u għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista tilef kull kredibilità biex jitkellem dwar tmexxija amministrattiva.